Il-vittmi tal-COVID-19 f'Malta telgħu għal 397 persuna kif fl-aħħar sigħat mitu żewġ tirġiel ta' 62 u 65 sena li kienu jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Sa issa f'April Malta reġistrat 5 vittmi kaġun tal-pandemija. Bejn il-ġimgħa u s-sibt instabu 62 każ ġdid tal-coronavirus fil-waqt li fiequ 114 persuna. Il-każijiet attivi niżlu għal 633 bil-każijiet totali minn Marzu 2020 l-hawn issa jammontaw għal 29,189 bi 28,159 ifiequ mill-virus. Sal-ġimgħa taw 209,065 doża tal-vaċċin li 57,123 minnhom kienu it-tieni doża. Intant minkejja li n-numri ta' każi ġodda jonqsu ġmielhom, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci appellat sabiex kulħadd jibqa' jżomm l-attenzjoni speċjalment għal jum ħadd il-Għid b'appell b'saħħtu biex in-nies jobdu ir-restrizzjonijiet imposti.